L-American University of Malta tajt li l-bahar qudiem il-kampus ta' Bormla huwa spazju privat, ċoe li l-bahar huwa tagħha. Fil-waqt li qed tagħmel dan l-AUM qed titlob lis-sidien ta' numru ta' dgħajjes sabiex jiżgumbrawhom il-bahar wara li tqiegħed avviż fejn fih tingħati li kull dgħajsa li preżentament tinsab wieqfa quddiem il-kampus tal-Università privata għandha titneħħa sa mhux aktar tard mit-28 ta' frar. Journal Times of Malta żvela dan kollu fil-waqt li ġie spjegat li għadu ma rċevix risposta mingħand il-Ministru Bonnici responsabbli mill-Awtorità tal-Artijiet u li fuq dan l-avviż hemm il-logo tal-istess awtorità. Intant, is-Segretarju Parlamentari Glenn Benningfield illi ċertament dan mhux responsabilità tiegħu ħass li kellu joħroġ jispjega li jinsab konfidenti li se tinstab soluzzjoni u li se jkollu jintervjeni l-Gvern ammissjoni li prattikament bħalissa tagħti raġun lill-istess Università. Fil-waqt li ħeġġeġ lis-sidien tad-dgħajjes sabiex jinjoraw l-avviż huwa ċar illi Gvern taħt amministrazzjoni laburista tat parti mill-kosta ta' Bormla lill-AUM mingħajr ma avżat lill-pubbliku u sussegwentament ħadmet minn wara dar il-komunità tal-Kottonera.